Mhux sew li l-bniedem jibqa' waħdu. Hekk jixet il-Ġenesi. L-ewwel ħsibijiet tal-bniedem miktuba f'parċmina ta' riflessjonijiet. Hekk jiġdu t-tempji, il-familji, il-partiti u l-għaqdiet li minn individwi bnew komunitajiet. Hekk tixet il-Knisja, l-esperjenza ta' 12 stranġier li fl-ispirtu sabu lingwa li jaqdithom. Lingwa li ntirtet minn ġenerazzjoni għall-oħra. Lingwa ta' emozzjonijiet, l-għena, il-kuraġġ, ir-refuġju u l-imħabba. Magħhom imma nibtu wkoll il-biża', id-diżappunt, l-uġigħ u l-abbuż. Gburija u distanza, nuqqas ta' tolleranza. Lingwa li bis-snin ta' ħaddieħor ingdimt jien u l-uġigħ tiegħi ħallejtu bwirt il-ħaddieħor. Kultant sew il-bniedem jibqa' waħdu. Fost il-wirt tal-uġigħ infesta waħda li tistona, anzi, tispikka. Festa li tiċċelebra l-umanità, festa li toħroġna mill-ġdid minn qoxritna. Festa ta' vjaġġ li jdewwi. Ma tnessix, imma ddawwar l-uġigħ tagħtih sens u treġġa' l-individwu lura f'parċmina ta' esperjenzi li jirrestawraw il-lingwa li darba kienet għaqdithom. Il-lingwa li tingħata, il-lingwa tal-imħabba, il-lingwa tat-tama. Lingwa li biha l-bniedem ma jibqax waħdu. Lingwa li fiha narfu li jien u int il-preżent ta' Alla. L-għodwa t-tajba. Nilqawkom għal-qoddisa tal-lum il-mexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas Segretarjat ta' Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. F'isem Ġesu noffrilkom l-għodwa tajba u l-ġurnata tajba. Jalla din il-ġurnata tkun ta' grazzja lina biex inkomplu nkunu ta' glorja lil Alla u ta' servizz għal dawk ta' madwarna. Nixtieq anke nsellem dawk ħutna li huma mod speċjali morda, muġuwa, batuti. Għal dawk ukoll ħutna l-immigranti li jarawna aktar tard anke din it-trasmissjoni. Jew verament inħallu lil Alla jkun fil-qalb tagħna. Ħalli jkunu li jtina din il-paċi tiegħu kif wednaw. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' dak kollu li jkun qed jagħmel magħna fil-ħajja tagħna. Nitolbu ħjejna ħanejxu din il-ġurnata fil-grazzja tiegħu. U nitolbu jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina u Alla li tista' kollox, li naħsbu dejjem fis-sewwa u li bil-kliem u l-emil nagħmlu dak li joġob lilek, bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan
flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ari mill-litra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżis, minejnu ġej il-ġlied u t-tilwin bejnietkom? Jaqgħu mhux minn dan, mill-passjonijiet li hemm jitqabdu f'ġisimkom? Tixtiequ u ma ssibu xejn. Imbagħad toqtlu u tgħiru bla ma tistgħu tieħdu xejn. Imbagħad tiġġieldu u titqabdu. M'għandkom xejn għax ma titolbux. Titolbu u ma tiksbux, għax titolbu ħażin. Titolbu ħajkolkom xi tberbqu fix-xalar. Nies adulteri. Ma tafux li l-ħbiberija mad-dinja hija l-għadu ta' Alla? Min mela jrid isir ħabib tad-dinja huwa għadu ta' Alla. Taħsbu li għal xejn l-Iskrittura tgħid l-Ispirtu li jammar fina iħobb imħabba jura? U jagħti grazzja akbar minn hekk. Għalhekk l-Iskrittura tgħid Alla jieqaf lill-gburi u jagħti l-grazzja lill-umli. Mela oqgħodu għar-rieda ta' Alla, ifqu lix-xitan u jaħrab minnkom. Ersqu lejn Alla u jersaq lejkom. Midinbin, natfu jdejkom. Nies ta' moħħ imħawwat, saffu qalbkom. Għarfu l-miżerja tagħkom, ibku u wolfqu, ħallu d-daħq tagħkom jinbidel f'niket u l-ferħ tagħkom f'dieqa. Iċċekknu quddiem il-mulej u jerfa'kom. Il-kelma tal-mulej. Ħalli xortik fidejn il-mulej. Ħalli xortik fidejn il-mulej. Mhux li kelli l-ġwienaħ bħal ħamiema biex intir u mur nistrieħ. Kont il-bot immur niġġerra u fid-deżert insib fejn noqgħod. Kont malajr insib fejn nistkenn mir-riħ qawwi u rrifnu. Ngħidu flimkien ħalli xortik fidejn il-mulej. Eqridhom sidi, ħawdilhom kliemhom, għax dnewwa u ġlied fil-belt qiegħed nara. Lejlu nar jiġġerrow fuq il-ħitan tagħha. Ngħidu flimkien ħalli xortik fidejn il-mulej. Ħalli xortik fidejn il-mulej u jgħinek u jwieżnek u qatt ma jħalli l-ġust jitfixkel. Ngħidu flimkien ħalli xortik fidejn il-mulej. Ngħid għalija ma jkun qatt li niftaħar jekk mhux bis-salib ta' Sidna Ġesu Kristu li bih id-dinja imsalba għalija u jien għad-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Mark. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu u d-dixxipli għaddew minn nofs il-Galilea u marit li ħadd ikun jaf. Għax beda jgħallem li d-dixxipli tiegħu u jgħidilhom bin il-bniedem se jingħata f'idejn il-bledmin u joqtluh. U meta jkun maqtul wara 3 ijiem iqum mill-mewt. Iżduma ma femmuhx dan il-kliem u beżgħu jistaqsewh. Waslu Kafarnawm u meta kienu d-dar staqsihom x'kontu qegħdin titħattu bejnietkom fit-triq. Iżduma baqgħu sikta għax fit-triq kienu għadu jitħattu bejniethom fuq min kien l-akbar. Imbagħad għad bil-qiegħda sejjaħ l-12 l-apostlu u qalilhom jekk xi ħadd irid ikun l-ewwel wieħed għandu joqgħod wara kulħadd u jkun għaddej ta' kulħadd. U ressaq leħ tfajjel xkejken qiegħdu f'nofshom ħadnu bejn dirgħajh u qalilhom. Kull min jilqa' wieħed minn dawn ix-xkejknin minħabba f'ismi ikun jilqa' lili u min jilqa' lili ikun jilqa' mhux lili imma lil dak li bagħtni. Din li għadna kemm qrajna hija l-kelma tal-mulej Ġesu. Tifħir lilek Kristu. Xi grazzja għandna aħna li dan Ġesu li Alla ġie fostna
u ġie jaqsam magħna din l-esperjenza tiegħu ta' Alla. Jiġifieri Alla ġie jagħtina xi ħaġa li l fuq min-natura. Aħna ngħidulu b'kelma ftit diffiċli, sopra-naturali, ġifieri fuq in-natura. Jiġifieri aħna kellna l-xorti li dan Alla ġie jaqsam magħna proprju l-esperjenza tiegħu, ħalli jagħtihilna, ħalli ngħixuha, ħalli aħna kif jgħidu stess jiena qaddis u nixtieq li tkunu qaddisin bħali. Ġifieri Alla dan hu s-sabiħ tiegħu li jixtieq lilna jagħmilna bħalu. Interessanti però kif tindunaw bil-Vanġelu u naħseb dil ħaġa da tiġri magħna wkoll. Ġesu kien jieħu ħafna paċenzja biex iwassala din għax mhux dejjem kienu jifhmuh mal-ewwel. Anki għaliex dak li kien qed jipproponi kien kontra il-mentalità tal-bniedem ta' dak iż-żmien u għada kontra l-mentalità tagħna. Ġesu kif qed tindunaw qed jitkellem fuq il-passjoni tiegħu u l-apposti qed jiddiskutu fuq minnu l-akbar. U Ġesu bil-paċenzja kollha għax fehem li mhux qed jifhmuh biżżejjed li hu se jgħaddi mill-passjoni u mill-mewt u li huma wkoll iridu jgħaddu minnha dik. Allura qatt jispjegalhom bil-mod b'ħafna imħabba. U qatt jgħidilhom kemm importanti li mhux fuq quddiem trid tkun imma fl-aħħar. Kemm trid tikber fl-umiltà fil-ħajja tiegħek li tkun kapaċi twarrab lilek innifsek biex tagħti spazju l ħadd ieħor fil-ħajja tiegħek. U hemmhekk tindura kemm Ġesu mbagħad ġab naqra ta' tfajjel u qallhom ara danu bħal dan irdu nsiru u għadna sal-lum ma nistgħux nifhmu kif jien li kbirt immaturajt suppost u għandi llum l-età tiegħi u l-esperjenza tiegħi u jien kważi rid imur fuq it-tifel u ngħid bħal dan irid insir, jiġifieri innoċenti, jiġifieri kapaċi jien naċċetta l-imħabba t'Alla b'innoċenza kbira. Imma din hija l-esperjenza li Ġesu qed jipprova jagħtina xi ħobbna. Għax qed jipprova jagħtina xi ħaġa ġdida li ma kenniex u ma tniex qas illum hija din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna. U għalhekk tifhem mbagħad għalfejn anki fl-ewwel qari San Ġaħbu jitkellem b'mod ċar fuq xi ħaġa li tant hija fin-natura tagħna, il-ġlied. Tant aħna faċli jitlanna, tant faċli nnervjaw, tant faċli nirrispondu għal min jagħmlilna xi ħaġa ħażina u jgħidilna xi ħaġa ħażina. U San Ġaħbu bil-paċenzja kollha qed jgħidilna le mhux hekk irdu nagħmlu aħna. Aħna bħala nsara tkun xi ħaġa oħra differenti. Aħna ma jistax ikun li naġixxu bil-passjonijiet tal-ġisem. Għadna kemm smajnija nhar il-ħadd li għadda fil-fatt appostu ieħor San Pawl li qalilna aħna hemm ġlieda fina bejn l-ispirtu li hemm fina li tagħna Alla tal-ispirtu t'Alla fil-ħajja tagħna u l-ġisem, il-passjonijiet tiegħu. U l-passjoni tiegħu għalina fosthom dan li qed jgħid San Ġaħbu hija r-rabja. Hija li titlef lilek innifsek, ma tibqax tikkontrolla lilek innifsek. Illum tiskanta ta' anki ġifieri orrif tad-dinja tal-lum, illum tiskanta anki fuq postijiet tax-xogħol, fuq management. Illum jitkellmu fuq anger management. Kif se tikkontrolla r-rabja tiegħek għax ikun hawn min mhux kapaċi jikkontrolla r-rabja tiegħu u dik tagħmel ħażin anke f'istituzzjoni, anki ċivili fejn ħafna drabi inti toqgħod attent kif iġġib ruħek. Kif iġġib ruħek man-nies meta jiġu u kemm ma tistax għax inti man-nies. Ġieli jgħinuk għax ikunu dħulin u prudenti u ġieli ma jkunux prudenti n-nies għax kulħadd għandu l-karattru tiegħu u inti li taħdem ma dik l-azzjenda ma dik inti tkun kapaċi però tibqa' tirreżisti bl-imħabba tiegħek, bil-paċenzja tiegħek, billi inti tibqa' kalm u toffri dak li tista' fl-aħjar tiegħek. U din hija s-sabiħ però ta' Ġesu għax Ġesu jiġifieri ara kemm tagħlilek ngħid illum biex jensi qed niskopru li nagħmlu anki tip ta' management kif tikkontrolla r-rabja tiegħek. Ġesu qalilna però l-attitudni kif qal San Ġaħbu trid tkun l-umiltà. Trid tkun li jiena mhux nippretendija naħseb li jien aħjar u nippretendi li nagħllem lilek, imma li nkun kapaċi jien naċċetta li inti tista' tagħtini xi ħaġa sabiħa fil-ħajja tiegħek. Kulħadd għandu d-difetti tiegħu, kulħadd għandu l-iżbalji tiegħu, però s-sabiħ li kulħadd għandu t-tajjeb tiegħu wkoll. Kulħadd għandu l-affarijiet sbieħ li jista' nagħtu lil xulxin bihom. Ejjew għalhekk nirrispettaw ħafna lil xulxin. Ejjew nħallu l-Ġesu jgħinna nidħlu f'din l-esperjenza t'Alla li hu kif jgħid Ġesu m'għandux edewwa. Ix-xita jitfaħħa fuq it-tajbin u fuq il-ħsiena, ix-xemx joħroġ għat-tajbin u għall-ħsiena. U hekk aħna s-sabiħ tagħna huwa li bl-għajnuna t'Alla kapaċi iva nbiddlu din l-esperjenza tagħna ta' bnedmin naturali bil-difetti tagħna, bil-passjonijiet tagħna f'esperjenza sabiħa billi bil-persuna tagħna nkunu kapaċi nkunu rigal ta' mħabba
għal dawk li nqattaw il-ġurnata magħhom. Jekk ninsabu fil-preżenza ta' Alla, dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid, ejjew induru lejh u li tolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Jekk nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja li għadna kemm iċċelebrajna l-inżul tal-Ispirtu Santu fuqna, ħalli nkunu denji ta' din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna permezz tal-Ispirtu u li l-Knisja permezz tagħna tkun taħmira tajba fis-soċjetà li ninsabu fiha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għalikom speċjalment l-emigranti, għal dawk li qegħdin barra minn pajjiżna, biex intkom ukoll din il-fidi tibqgħu tożżuha, tħaddnuha u tgħixuha u tkunu wkoll ħmira sabiħa fis-soċjetà li qed tgħixu fiha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li dalgħodu qabu muġuha, batuti, inkwitati, morda, biex int mulej tieqaf magħhom u tagħtihom il-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk li bħalissa jinsabu fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Nitolbok mulej li tħarishom minn kull ħsara u minn kull deni u tgħinhom biex bis-servizz tax-xogħol tagħhom ikunu rigal ta' mħabba għal dawk li jaqdu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li qalulna biex nitolbu għalihom fit-talb tagħna. Jieqaf magħhom mulej u għatihom li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għall-eżjies mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistruħu fis-sliem. Amen. Jew induru lejn il-Madonna dil-lom tagħna l-koll. U nitolbu għal tieħu ħsieb dawn il-persuni li semmejna u anki tieħu ħsieb kull wieħed u waħda minna li qegħdin għal din il-qudiesa. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw mulej il-misteri tiegħek, nofrulek is-servizz tagħna kif inhu dmirna u fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex is-sagrifiċċju li sejrin nofru għal ġieħ tal-kobor tiegħek ikun jiswilna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien ngħidulek grazzi. Għad li xejn ma teħtieġ it-tifkir tagħna, inti jogħġbok tagħtina l-grazzja biex minn qalbna nroddulek ħajr. Għax jekk il-ġieħ li natuk ma jżidlek xejn fik innifsek, imma lilna jiswilna s-salvazzjoni tagħna permezz ta' ibnek Ġesu. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom
nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smewit, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smewit. Qaddis tas-sewint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbu dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' ibnek Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' rat il-ħajr ta' li d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan li għandna fostna huwa Ġesu li jħobbna u għax iħobbna qed joffrilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li neħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, għaqgħadha fl-imħabba l-Knisja flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u l-imamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna rina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla li huwa l-Missier tagħna l-kollu li jħobbna u jixtieqilna l-ġid. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, għaffrinna dnubitna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u leħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek issaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tar-tisa tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom U miegħek ukoll. nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina.
ħaruf Alla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażin. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Ħenjin aħna li ġejna mistiedna biex nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Qarbina ta' xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla. U għaffirli, Sinjur Alla. Nitolbuk u Alla li tista' kollox biex niksbu l-frott tas-salvazzjoni li taħħar ġevejna r-ran f'din il-qudiesa li għadna kemm iċċelebrajna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Birku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Embark on a journey of discovery with the trails dedicated to Our Lady and St. Paul, beacons of faith, hope, and love. The trails across the island celebrate the kindled flame of our faith. Church Trails, a true glimpse into the heart and soul of the Maltese people. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.
Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesina u qofmana glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-inferno u l-ġenera l-wieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, il-Liben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina li inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna mill-nar tal-inferno. Kull ġenera l-wieħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu ġie marbut ma' kolonna u msawwat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzja mlija l-mulejmiek mbelkin di fost nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla, itlob għalina mid-imbin,
issa u fis-sija tal-mewt Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urini inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina tkun bnidem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-insidna Ġesu poġġowlu fuq rasu koruna ta' xewk. Missierna li jinti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. l-Missier, l-Liben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma, urina li inti omna li kisma tal-btana, Ġesu twilet għalina tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-ewda tas-salib. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikuli tritint kif fis-semejn u fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna palma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek, berkindi fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Amen. Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek,
mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti omna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfridna d-nobitna, eħlisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija. Meta Sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija fuq u miet. Missierna li inti fis-smawiet tqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli-grazza mlija l-mulej miegħek, mberkindi fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana, tal-ħnina ħajjaħlewa u tamatana. Slim għalik li kinajdu li xaħna trufnatu li teva. Dilet nitnedu aħna nikpu nofu f'dan il-bit ta' dmuħ. Hija mela fukatatana dawalina u klajnieti tal-ħnina,
Urina wara dan it-truframent l-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, missiena li inti fis-smawiet itqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun li tritint kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-dunubietna palma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slima lik Marija bli grazzja li għal-mulej miegħek, berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja Amen. għal-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorja tihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu ħnina. Kristu ħniena. Mulej ħnina. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal Missier eterna Alla. Henna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu qaddis Alla. Henna lina. Trita mqazza Alla wieħed. Henna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba tal-ġbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om bil-Knisja. Itlob għalina. Om bil-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-pariri tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mela tal-dusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultan tal-anġli. Itlob għalina. Sultan tal-patriarki. Itlob għalina. Sultan tal-profeti. Itlob għalina. Sultan tal-apostli. Itlob għalina. Sultan tal-martri. Itlob għalina. Sultan tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultan tal-verġni. Itlob għalina. Sultan tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultan għam nissemra l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultan għam tella s-sema. Itlob għalina. Sultan tal-Rosarju mqaddis. Itlob għalina. Sultan tal-familja. Itlob għalina. Sultan tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nobit tad-dinja. Henna lina. Itlob għalina għaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddija tijek muli Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina f'taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irasnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħażina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-fiddej u għarus tal-Verġni Marija li l-ek Alla fdalek lill-libnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Imqaddes Ġuseppi, kun missiera lina l-koll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Tirrokku, itlob għalina, San Paul Messina, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazzu Falzon, itlob għalina, Beata Diodata Pisani, itlob għalina, intkom għaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Ek li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddis tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dehem mażjis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbir Alla Marija Santissima, imbirek għal-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus tas-sismu tagħha, imbirek l-anġli Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.